bħala Ministeru konna din inħarsu li jkun eventwalità, ħsibna kemm fit-tajjeb u kemm f'sitwazzjonijiet oħrajn, u dan għamilnieh għax hekk titlob ir-responsabbiltà min-naħa tagħna. Irrid nassigura illi hekk kif dan il-Gvern matul l-aħħar 8 snin kien kapaċi illi joħloq ix-xogħol, kien kapaċi illi wkoll is-suq tax-xogħol tagħna jkun fost l-aħjar fl-Unjoni Ewropea, hekk ser ikompli jiġri fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin. Irrid inserraħ ukoll moħħ l-employers li forsi kienu iħarsu wkoll b'aktar attenzjoni lejn dan il-proċess u jitħassbu dwar il-futur tal-pajjiż. Hawnhekk nista' nassigurhom li hekk kif sfida kbira bħall-pandemija u l-koll nafu xi sfida kienet u kemm twalet u tal-liema portata kienet, dal-Gvern kien hemm sabiex kwalunkwe impatt negattiv li se taħarreġ minn hemm ilqajnilu bl-aħjar mod possibbli.